Għal darbohra fact checker ta' Times of Malta reġa' ġab fix-xejn spinqarri tal-Partit Nazzjonalista din id-darba dwar ir-riżultati tal-eżamijiet tal-matrikola f'pajjiżna wara li qal il-Gvern Laburista tal-ġemp lis-settur tal-edukazzjoni. Fil-fatt dan il-fact checker sab bil-fatti kif dawn l-aħħar snin qed jinkisbu marki ola u inqas marki baxxi mill-istudenti Maltin u Għawċin fis-suġġetti prinċipali. Intqal li minkejja li l-ammont ta' studenti li kisbu marka ju baqa' stabbli dawk li kisbu marka ta' 6 naqsu kważi b'nofs meta mqabbel mal-2004 u l-2005. Dan kif dawn is-snin bejn wieħed u ieħor 12% tal-istudenti kienu kisbu dik il-marka fil-waqt li fl-aħħar sentejn naqsu bin-nofs u kienu biss ma' 7% li kisbu tali riżultat. It-Times żiedet tgħid li n-numru ta' studenti li kisbu marki oħrajn jiġifieri minn 1 sa 4 fl-4 suġġetti ewlenin qiegħed jiżdied. Dan fl-istess ħin li l-marki baxxi qed ikomplu jonqsu kull ma jmur. Ġie indirizzat ukoll in-numru ta' marki baxxi li nkisbu. Intqal li jekk kif il-Gvern Laburista mill-eżamijiet tal-matrikola bl-aħlas biex jinċentiva lill-istudenti, ferm iżjed studenti qed japplikaw għall-eżamijiet, anke minn dawk li ma kellhomx ħsieb li japplikaw. L-eks lettur fl-Università ta' Malta Dominic Cortis innota kif dan hu possibilment dak li qed jolli r-rata ta' marki baxxi. Cortis spjega kif l-istudenti mhumiex imorru għar mill-istudenti li poġġew għal dawn l-eżamijiet 20 sen ilu. Din is-sena poġġew aktar studenti għall-eżami tal-matematika milli twildu nies f'pajjiżna 16-il sen ilu. Cortis anzi nnota kif kollox jindika li mhux biss din l-istatistika ma tfissirx li l-istudenti qed jiksbu riżultati għar fil-matematika, iżda hemm indikazzjoni li dawn qed imorru aħjar. Intant dan ikompli xejjen l-ispin tal-Partit Nazzjonalista immexxija mill-kelliem għall-edukazzjoni Justin Schembri li kien qal li s-settur ħadaqqa ta' ħarta u li Gvern Laburista m'għamel xejn għall-edukazzjoni. Dan b'kuntrast tal-fatti kif veru huma hekk kif l-investiment li għamel Gvern Laburista fil-qasam tal-edukazzjoni qed isarraf fi frott u f'riżultati aħjar. Is-settur tal-edukazzjoni f'pajjiżna jinsab għaddej minn diversi riformi mela li l-istudenti Maltin u Għawċin irrelevanti l-livell tagħhom ikomplu jirnexxu fl-istudji tagħhom. Kelli mal-Ministeru responsabbli mis-settur edukattiv saħaq ma' dan l-istazzjon li s-settur edukattiv diġà jinsab għaddej minn tiġdid u riforma sħiħa li fiċ-ċentru tagħhom hemm l-istudent u l-edukatur.